Ħanti qabelkom ħalli Sander, shooter, SOS, Sander. SOS sos. SOS. U meta jkun hemm emerġenza u t-tajja tal-lajnuna. SOS. U għaliex għattajja tal-lajnuna? Ħana jgħidlek dal-waqt, imma l-ewwel ħanedulkom jekk għandkom bżonn lajnuna fuq xi ħaġa, intkom ukoll ibatuna hawnhekk u nwedulkom kif qed nagħmlu illi ħaniġu u ħaninvestigaw. Qed infakrek fl-SOS għaliex dak kienet lajnuna li jagħmlu tat-Titanic għax numru fakku traċedja Titanic. Ejwa, dal-vapur illi kien lussus, kien wieħed tal-għamla tiegħu illi malli ħareġ mill-ibaħħar għaddiju il-pompa kollha li saret, ma nafx ħaddukkux il-pompa, ma wara 4 ijiem qiegħed. Issa, dak kien vapur uniku, tajjeb, għaliex kif qed inti kellu il-pompa fuq, kellu ħafna marketing. Kien l-ewwel darba kellu gym, kellu Turkish baths, kellu squash courts u tennis courts ma nafx kienu eżatt dak iż-żmien. Swimming pool. Kellu swimming pool l-ewwel darba fuq Ocean Liner, ġifieri. Kienet ħitet naħseb sakemm imbagħad ma baqgħetx. Ma neħlux fuq daw it-traċedji, ħafna min-nies kienu mietu sfortunatament, imma ma neħlux fuq daw it-traċedji u niftakru f'affarijiet żbieħ li ħajkun qed jiġru ta' żmien. Ħaniftakru fil-qalb ħanina tal-Maltin illi ta' kull sena bħal din il-ġimgħa jgħinu ħafna lin-nies li sfortunatament ikunu għaddejjin mill-traċedji personali. Puttinu. Il-persuni tal-moment. Dil-ġimgħa hija l-ġimgħa tal-maratona. Ħanibda minnek biex tara Anġel biex nagħlqu bis-sabiħ. Rena li hija importanti dil-ġimgħa. Għax di għadna di toħroġ il-kultura ta' pajjiżna għandu xi ħaġa, meta jara xi ħadd tibati irid jgħinu. Ħanni naqdu kollha flimkien biex nagħmlu dal-proġett ħajjin ħafna nies li jkunu għaddejjin minn dbatija. Anċ, aħna fil-qosor, imma to the point. Tajjeb, bej 60 u 90 pazjenti ikollhom isifru l-Ingilterra kull xahar. Ejjew fil-ġimgħa l-kbira hija ġurnata fejn infakru d-dbatija ta' Sidna Ġesu Kristu u fl-istess ħin hawn dawn il-pazjenti li qed ibatu ħafna. Ejjew ninaqdu flimkien sabiex ngħinuhom. Ejja għamlu mill-aħjar biex tagħtu dak kollu li tistgħu ħalli nkunu qed niġbu somma sabiħa biex naslu iktar qrib għal dak il-proġett. Grazzi lilkom ix-xogħol siewi li tagħmlu. Proset, Dan, proset. U l-Anġel karozza x'qiegħda ħapparketa ħażina. Fil-kaxxija. Tilek kaxxa ta' mutur. Mhux xorta tipparkja fil-kaxxi tal-motor jekk toqgħod tiegħi. Hekk taħseb ħa naraw għax hekk hemm xi ħaġa li qed tilab mal-linja tal-liġi nibagħtu l-furban. Number 1. Huwa legali li karozza tipparkja f'kaxxa tal-mutur u mutur jipparkja f'kaxxa tal-karozza. It's not legal. No. Id-dej ma jistgħux ġifieri. No. Jamma bat forsi da tal-motor ikun f'xi emerġenza u miskejn fej ħabbat jipparkja fuq il-bejt. Karozza tipparkja tal-karozza u tal-motur jipparkja fejn ikun hemm MC motorcycle. Ma nafx ngħidlek. Wara jista' niċċekkja xejn l-avukat. Thank you l-ġurnata tajba. Il-mutur jista' jipparkja ġo parking spaces ta' karozzi, però karozza ma tistax tipparkja ġo parking space ta' mutur. Il-mutur għandu jipparkja ġo l-parking space tal-mutur u karozza tipparkja fil-parking spaces tal-karozza. Però mutur mhux dejjem ikollu il-faċilità li jista' jagħmel dan għax mhux kullum kien issib dawn il-kaxxi. Qed tara dejjem nitalma minn shooter, ġbien. Veru. Isma' jina il-parking spaces narhom daqsxejn isom in-nies. Ġejja xi perla sinjuri, iftħu id-dejkum. Veru. It-tajbin kollha meħudin ikunu. Ejja! Nejn daqsxejn pulita. Taf x'inhi l-ħtiegħ noqgħod nagħmel qed nitkellmu fuq il-parkings. Ma jkollix x'nagħmel. Nkollix nagħmel. Nintafa' tu kaxxa sew, parkat perfett u noqgħod fiha. U niftaħ it-tieqa u noqgħod bidi hekk. In-nies jibdew ġejjin, joqgħdu jxillu l-indicator, jistennewni ħajroħroġ, eżatt. U mbagħad wara hekk ftit ħin ngħidulhom, ħanibqa' ta' u toqgħod tarhom jiffenduk. Jekk tarawh imparkat x'imkien offenduk. Għax apposta. Vera ħobbi sabiħ, ma mhux qed tikser liġi, Mhux hekk. Liġi Liġi ma s-sormi u ta'